Sitwazzjoni eċitanti ħafna imma tal-biża'. Hekk iddeskriva Malti s-sitwazzjoni li kien hemm fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-Sibt fit-Turkija. Mawan News spjega dak li ra quddiem għajnejh, hekk kif il-ħarġa tal-ġimgħa inbidlet fi ftit sekondi. Konna barra l-bira fil-għaxija, insomma, kollox sal-ġara, kollox ħabta 30 minutes hekk, sal. Konna barra waħda naraw xega tankita, tankita tal-gwerra, għaddejjem għandna mal-karozza. Mhux normali, toroq prinċipali hekk hawn toroq tal-karozzi ma tarax tankita tal-gwerra għaddejjem balla helikopters, insomma, balla soldati fit-toroq. Il-Malti li minħabba biża' ta' monitoraġġ mill-Gvern Tork xtaq jibqa' anonimu, fisser kif meta seħ dan kollu inħoloq traffiku kbir, tant li dam ħafna biex wasal lura d-dar. Imbagħad qabdu naqsu n-nies u dak l-mira, insomma ma kont il-bot mid-darin ta' ġifieri kont isu sija l-bot mid-dar kur. Kull imkien xebba trafik, balla ħetel imbagħad daqqa waħda tisma' sparar minn hawn sparar minn hemm, bad tisma' teżżiża l-bomba minn x'imkien ieħor, balla ġenna ġifieri. Spjega kif huwa ma setax jifhem x'ġara, hekk kif sitwazzjonijiet bħal dawn il-Gvern jibblokka l-mezzi soċjali. Imbagħad iċċekkjajt ifhem Facebook u kollox, Facebook, YouTube, affarijiet ovvjament dajna. Il-Gvern ma ta' tiġi xi ħaġa jaraq. YouTube kull ma jħallu WhatsApp u internet normali, ma affarijiet tista' tikkomunika, tibgħat videos u hekk jaqtagħhom. Kien permezz tan-nies li beda jipprova jieħu idea ta' x'ġara, hekk kif bdew jintqalu ħafna xorti. Imbagħad xi ħadd minn nies qal li jaqtlu xi ħadd mill-militar qatlu xi ħadd imlaħħaq fil-militar, tefaw xi bomba mal-Parlament jew ma nafx x'hemm, insomma, ma nafux taf xi tiġri, ma bdew jitkellmu fuq ċertu affarijiet li bdew isiru. Fl-istess ħin imma f'postijiet differenti ħafna. Eżempju Sankara mbagħad f'Istanbul mbagħad f'European Side, fl-Asian Side ta' Istanbul balla ħetelu. Bla dubju li l-ħin ta' rilassament għal dan il-Malti ma kellux jintemm bil-kwiet. Bieraħ fil-għaxija l-estate insomma ħadċawel bil-kwiet ħadd tixkun birra u tlaqt il-barra. Il-ġimgħa tal-għaxija Għawna għambat xeba ħedel. Jifri xil-10 xaħġek, dak il-ħina xaqqa s-sakka xil-ħin un battaġi fi xil.